L-4 filgħaxija, 4 tiem qabel il-miliet, ġiet fit-tmiem għat-tielet edizzjoni tal-inizjattiva Rigal b'Imħabba. F'inqas minn ġimagħtejn inġabru mijiet ta' rigali li jfisser li għal darb'oħra il-qalb ġeneruża tal-Maltin u l-Awċin se tpoġġi tbissima fuq wiċċ bosta tfal li minħabba raġuni jew oħra il-ġenituri tagħhom jew dawk li jieħdu ħsiebhom ma setgħux jixtrulhom rigali. L-inizjattiva li l-moħħ warajha huma Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela u binthom Georgia May taċċerta li dan il-miliet it-tfal kollha ta' pajjiżna jesperjenzaw il-ferħ veru li jġibu magħhom dawn iż-żminijiet, partikolarment il-ferħ li wieħed ikollu meta jaqla rigal. F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha mmarkati tmiem ta' din l-inizjattiva fi Pjazza Kastilja u ħdejn is-siġra li taħta tpoġġew mijiet ta' rigali, Lidja Abela u Georgia May irringrazzjaw lill-familji u lin-negozji tar-rigali li taw lil persuna li ma jafux iżda li bih se jferħu lil bosta. F'dawn iż-żminijiet nifhmu eżatt x'inhuwa l-ispirtu tal-miliet. Illi l-miliet jiġi biex naħsbu f'ħaddieħor, biex inferħu l-ħaddieħor, biex inkunu ġenerużi u nkunu altruisti. U l-poplu Malti u Awċi mhuwiex nieqes mill-ġenerożità, u għalhekk nieħu l-okkażjoni wkoll biex nappella lill-poplu Malti u Awċi biex nhar is-26 ta' Diċembru kif wera l-ġenerożità tiegħu. Hawnhekk matul dawn il-ġranet biex ħallaw ir-rigali f'din l-attività jagħmlu l-istess dakinhar tal-istrina. Hija ringrazzjat fost l-oħrajn l-tfal, l-edukaturi, l-forzi tal-ordni u l-ħaddiema soċjali għal kontribut tagħhom f'din l-inizjattiva fosthom brabta ma' tqassim tar-rigali fid-djar ta' tfal. Filwaqt li esprimiet is-sens ta' kburija bħala Maltija, parti minn soċjetà li toss il-valuri sabiħ ta' solidarjetà, Dr. Lidja Abela qalet li din l-inizjattiva qed tħalli impatt pożittiv fuq dawk li l-aktar jeħtieġu għajnuna u li huma fost l-aktar vulnerabbli. Matul il-jum li fih intilaħaq il-qofol tal-inizjattiva Rigal b'Imħabba fi Pjazza Kastilja sar programm ta' divertiment tal kulħadd li kien jinkludi wirja mis-sezzjoni tal-klieb u żwiemel tal-Pulizija, obstacle course u wirja mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, kunċert tal-miliet mill-Banda tal-Forzi Armati u spettaklu minn kantanti Maltin. Il-Partit Laburista kien fost dawk li parteċipa f'din l-inizjattiva bil-kap eżekuttiv tal-partit Randolph De Battista u ħaddiema taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ipoġġu numru ta' rigali taħt is-siġra tal-miliet. Barra minn hekk, din is-sena l-kampanja ħadet laqta unika wkoll għax fuq ix-xewqa ta' tfajjel Jake Vella inġabru wkoll prodotti għall-annimali taħt is-siġra tal-miliet fl-isptar Mater Dei. Fi Pjazza Kastilja, Dr. Lidja Abela spjegant kif l-edizzjoni ta' din is-sena ta' Rigal b'Imħabba kienet anki fl-bliet u l-irħula ta' pajjiżna u rrimarkat tas-sema ewlieni tal-Kunsilli Lokali li mbuttaw iżjed din l-inizjattiva fil-komunità. Fl-eluq ta' din l-inizjattiva tkellmu wkoll il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Igwaljanza Byron Camilleri li nnota kif l-istess korpi dixxiplinarji li normalment narawhom jipproteġuna se jkunu fit-toroq inislu l-ferħ fost it-tfal filwaqt li segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ġivelli innutat l-impenn tal-Kunsilli Lokali sabiex it-tfal kollha ikollhom rigal xi jiftħu dan il-miliet.